Il-Gvern u l-Union tal-Infermiera u l-Qwiebel laħqu qbil fuq il-punti prinċipali għal ftehim settorali wara li fl-aħħar sigħat l-MUMN issospendiet l-azzjonijiet industrijali saret laqgħa bejn uffiċjali tal-Ministeru tas-Saħħa u rappreżentanti tal-Union. Hawnhekk intlaħaq qbil fuq diversi punti li kienu qed iħollu jorbtu l-azzjonijiet industrijali jerġgħu jidħlu fis-seħħ. Filwaqt li l-MUMN irrikonoxxiet l-isforzi tal-Gvern biex jintlaħaq qbil u issa waqfet l-azzjonijiet industrijali, fil-ġimgħat li ġej mistennija ikomplu l-laqgħat bejn iż-żewġ naħat sabiex jiġi konkluż il-ftehim innifsu. F'kummenti li tal il-One News id-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fearn saħaq li t-taħdidiet mal-MUMN ma kinux faċli, iżda l-Gvern jirrikonoxxi li l-infermiera u l-qwiebel fost l-oħrajn iridu jkunu kuntenti sabiex jipprovdu servizz ta' kwalità għall-pazjenti. Spjega kif il-ftehim mal-MUMN qed jindirizza punt kardinali li ilu fuq il-mejda u qatt ma ġie indirizzat biżżejjed. Għamilna ftehim ukoll mhux biss fuq il-sectoral agreement imma anke fuq kif ħanaħdmu fix-xhur fis-snin li ġejjin biex il-problema li juritna għamilna l-Gvern Nazzjonalista ta' nuqqas ta' nurses, nuqqas serja ta' nurses dak iż-żmien, li diġà f'dawn is-snin qed nindirizzaw b'mod aggressiv, inkomplu nindirizzawha flimkien mal-MUMN bi pjan biex fis-snin li ġejjin nkunu solvejna din il-problema darba għal dejjem.